Illum kellna żewġ setups vera żgħir. Is-saħħa lill-Awċin. Lis-sindki, kunsilliera u kandidati għall-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali hawnhekk ġewwa Għawdex. Hawn f'din il-gżira tant sabiħa ta' Għawdex għandna lista b'saħħitha ta' kandidati għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Taħlita ta' nies b'esperjenza magħdudin moħrajn li għadhom kandidati ġodda li se jkunu qed jikkandidaw ruħhom ukoll għall-ewwel darba. Minn 381 kandidat, f'Għawdex għandna 55 kandidat li huma ġejjin minn sferi differenti tal-ħajja u li se jkomplu jaħdmu bis-saħħa biex Għawdex ikompli jissebbaħ u jibqa' miexi l quddiem. Kulħadd jaf kemm Għawdex għandu post speċjali f'qalbna. Nemmnu ħafna bis-saħħa fil-potenzjal qawwi li għandu Għawdex. Dil-fiduċja li għandna fl-aħħar snin issarfet f'ħafna xogħol u ħolqien ta' ġid illi bih din il-gżira tant sabiħa għamlet passi l quddiem illi bħalhom ikolli ngħid li ftit għamlet qabel. Tantu hekk li llum Għawdex jaqdef il-quddiem għal rasu u nażżarda ngħid li hemm bosta oqsma fejn huwa ta' eżempju għal Malta. Dejjem pass qabel. Mutur tal-bidla. U l-Kunsilli Lokali għandhom iva sem li huwa wieħed importanti ferm f'dan kollu. Li jaħdmu id-fit u spalla ma' spalla mal-gvern mal-awtorità reġjonali għall-iżvilupp ta' Għawdex li waqqafna mhux żmien ilu biex imbagħad dik l-istrateġija li ħloqna għal din il-gżira inkomplu nimplementawha. Biex nagħmlu realtà il-ħolma li għandna l-Għawdex li Għawdex ikun gżira ta' villaġġi. Din strateġija li tant nemmen fiha propju għaliex twildet minn fost l-Awċin. U daqstant ieħor nemmen fl-abbilta u fil-potenzjal tal-Awċin li din l-istrateġija ikunu jistgħu iwettquha. Għalhekk fit-8 ta' Ġunju ser inkunu qegħdin irresqu l-quddiem dan numru sabiħ ta' kandidati ġewwa Għawdex 55 kandidat li resqu l-quddiem biex joffru l-abbiltajiet tagħhom, it-talent tagħhom, il-ħin tagħhom, l-attiviżmu tagħhom biex flimkien nagħtu aktar saħħa lil Għawdex. U kif għamilna fil-lokalitajiet f'Malta, f'Għawdex għandna pjan ta' ħidma għal kull lokalità. Għax nemmnu li kull lokalità żgħira kemm żgħira għandha il-bżonnijiet speċifiċi tagħha u l-potenzjal speċifiku tagħha. Kull raħal f'Għawdex irridu nagħtuh attenzjoni partikolari u biex nagħmlu dan irridu illi l-ħidma fuq bażi lokali tikkumplementa dik tal-Ministeru għal Għawdex u l-ħidma tal-Gvern. Fejn lan ikun wieħed Għawdex isbaħ, Għawdex gżira ta' villaġġi fejn nagħtu s-saħħa lil Għawdex. Konfidenti ħafna illi dan kollu se nwettquh. Konfidenti għax dal-moviment ma jaqta' qalbu qatt mill-isfidi. Sfidi kellna ħafna, sfidi għandna u sfidi se jibqa' jkollna, però dak il-prinċipju li ma naqtaw qalbna qatt se jibqa' wieħed b'saħħtu. U se nibqgħu niġġieldu biex inkunu ta' soluzzjoni għall poplu u nibqgħu niġġeddu għaliex dak il-proċess ta' tiġdid huwa dak li jikkaratterizzana. Għalhekk dan il-partit jibqa' wkoll is-soluzzjoni biex l-Awċin ikollhom is-saħħa fil-lokalitajiet tagħhom. Se naslu u naslu għax nemmnu f'pajjiżna, fil-ħiliet tal-poplu tagħna. Nemmnu wkoll li dak l-aspirazzjonijiet li għandu l-poplu tagħna irridu ngħinuhom
biex iwettquhom u minn ħolma isiru realtà. Se naslu għaliex il-politika tagħna hi waħda li tagħti futur aħjar, futur ta' tama u futur li huwa wieħed sabiħ. U fuq kollox se naslu għaliex iffokati fuq li nagħmlu l-ġid. Għalhekk is-saħħa lir-residenti, is-saħħa lill-Maltin, is-saħħa lill-Lawċin.